Il-mod kif jinħarġu l-liċenzji u l-posti għal min ibih fis-swieq fil-beraħ se jkun fost it-tibdil mistenni fil-white paper il-ġdida li nieda l-Gvern. Ħabbar dan il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona f'konferenza tal-aħbarijiet fejn qal li dawn il-passi mistennija jittieħdu wara snin li skont il-Ministru is-swieq spiċċaw fi stat prekarju. It-tibdil se jkun sorveljat minn bord autonomu għalkemm mejjun minn sezzjonijiet li għadhom iridu jitwaqfu fih dan direttorat tal-Gvern. Dan meta l-Gvern qed jgħid li riforma mistennija ġib aktar trasparenza u sitwazzjoni strutturata. Sa dan it-tant mis-sosi dwar sar minnhom il-bankarelli li suppost diġà kellhom jibdew jintużaw ħalli tinżamm l-uniformità fil-monti tal-belt, il-Ministru Chris Cardona qal li għadu jrid isir pjan dwar it-tibdil meħtieġ. Dan minkejja li d-diżinn ilu l-intażel għad ta' xhur. U żied ukoll li dan it-tibdil mistenni jwassal għal tnaqqis fl-ammont ta' bankarelli armati. Illi jser ikun hemm pjan illi jidħol fis-seħħ, illi upgradeja il-mod ta' kif ikunu qegħdin jarmaw il-gabnatu il-posti fil-belt u anke l-possibilità illi il-market jonqos. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Silvio Parnis qal li bir-riforma il-Gvern se jara li jżid ukoll id-dixxiplina u l-infurzar. Qal li bajnuna u kooperazzjoni mill-Kunsilli Lokali il-Gvern se jiżgura li l-bejja kollha jkollhom il-permessi meħtieġa u kompla li din il-white paper ipassi ieħor il-qudiem għaż-żieda fl-indafa u rispett f'pajjiżna. Il-konsultazzjoni hi miftuħa għal 3 ġimgħat sal-14 ta' Diċembru bil-Gvern se jkun qed jirċievi reazzjonijiet għal proposti qabel ma tittieħed deċiżjoni.